Sens wieħed tappoċċ qawwi fiduċa fl-awtoritajiet u l-Gvern li ħabbar miżuri biex pajjiżna jkompli razzan l-imxija. dank kien il-messaġġ li tawna l-imsieħba soċjali li jirrappreżentaw ħaddiema u negozji minn kull qasam tas-soċjetà il segretarju ġenerali tal-General Workers Union Josef Bugeja li mal-Mizuri tas s-saxħa l-għvern kellu Mizuri, kel mizuri oħrajn l-esti li komplej estendijom biex n-nisib għaw jirċivu il-paga u tħul adekwata l-familji. Lajnuna li l posti ta' xol, et-tejn u għet-salva impjegi li kieku ma' kienxem aħna li kontinuament ninta' mal ma' u ma' ħaddem li kiku ma' kienxal-Covid-19 supplement kiku palissa din l-esperienza u ma' s-ridan n Il-president tal-Assoċjazzjoni tal-Lokandira u studin tal-Ristoranti Tony Zara tenna kif il-programm tat tilqim huwa importanti għal diversi negozji li t-rapprezenta l-MHRA u saħak kif Malta għamet tal-okkazjoni u għabdet ritmu tajjeb ferm biex t-laqqam kemmista jkun nis. Huwa spjega kif lehem in Rejt t imista ferm għall-futur, speċjalment wara l-aħbar l-estensjoni tal-COVID weight supplement. Nista' ngħidlek illi ma kienx il-weight supplement kien ikollna diżastru ekonomiku komplet. Il-weight supplement kien dak li jżomm ħafna negozji għaddejjin u li qed iżomm ħafna negozji għaddejjin Minajru nista' li illi ikollna ħafna negozji li jgħalqu. L-Assoċjazzjoni tal-Catering laqat b'sodisfazzjon l-aħbar dwar l-implementazzjoni tal-miżuri ġodda li ħabbar il-Gvern l-erba' Fist għarrija l-Assoċjazzjoni spiegat kif fid-dawl ta' ċirkostanzi prezenti, il-Prim Ministru għal darboħra ħabbar miżuri li huma neċessarji f'dan il-moment. Ovvjament, il-Way il Supplement kif semmejt l-ewwel importanti u l-impjegati tagħna. Waqt li elementi ħor importanti ħafna kien il-moratorja li semmit il-Ministru koll fuq il-lons tal-banek ħalli nissalva gwardja u negozji biex kemm jista' malaj minn dis-sitwazzjoni. il-miżuri tal-bira kienu dawk adattati, ad għandna around the corner, basically. Jekk jinżlu l-każi nisperaw li f'qasir żmien ikunu miftuħin again. Min-naħa tagħha l-Assoċjazzjoni ta' Mini ħaddem għamlet appell imqanqal biex ilkoll nosservaw il-miżuri biex in-negozji li għallaw il-ħobża ta' kuljum lil tant familji jibqgħu reżiljenti u jgħaddu minn zmin ta' sfida li ġie fid-dinja kollha. Fl-aħħar mill-aħħar ir-responsabilità ta' kull individwu illi anke bħalissa qiegħed jara din it-trasmissjoni ija essenziali. Begbis bis nistunu minna il-pandemija jistaw jittihdu laħjar mizuri l-wet jistaj immaġina. Jekk aħna fuq livell personali Ha naġiċu b-mod il il-pandemija ħadib